L-organizzaturi tal-programm marbut mal-konferenza tal-Commonwealth kienu ħasbu wkoll biex Għawdex ikun inkluż, iżda sfortunatament ma kellux ikun. Kien hemm attivitajiet li tħassru minħabba l-maltemp qawwi ta' nhar il-ħamis, filwaqt li bħala prekawzjoni saru Malta wkoll attivitajiet li kellhom isiru Għawdex tul il-jum tas-Sibt. Imkien irid l-organizzazzjoni jfissru ma' One News li f'attivitajiet bħal dawn meta l-livelli tas-sigurtà huma kbar, wieħed ma jistax iħalli sal-aħħar mument. Iżda dan ma naqas xi diżappunt sa msiba soċjali Għawdxin li reġgħu ħadu l-okkażjoni biex jappellaw għall-link permanenti bejn iż-żewġ gżejjer. Fosthom il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Għawdxija Michael Grech li tkellem dwar kif Għawdex tilef opportunità tad-deb. Ħalli l-effett negattiv, impatt negattiv fuq l-ekonomija Għawdxija. Apparti wkoll li kien ikun tajjeb li dawn in-nies ġew raw il-Għawdex għax ħafna minnhom ikun nistgħu ġew mill-bogħod u qatt ma ġew fuq din il-gżira u kien iżarbi wkoll anke ta' reklam biex fil-futur dawn in-nies jerġgħu jiġu. Joe Muscat, il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni għat-Turiżmu f'Għawdex, kellu kummenti simili. Kien hemm xi impatti negattivi b'mod speċjali fis-settur. Fejn kien qed jipprovdu s-servizzi lil dawn l-attivitajiet fosthom xi stabbilimenti li jipprovdu li kien, kif ukoll lukandi fejn kienu se jrifiru dawn il-laqgħat. Fi kliem ir-rappreżentanti ta' setturi fis-soċjetà Għawdxija, dak li seħħ fit-tmiem il-ġimgħa huwa eżempju ieħor għaliex għandha tibqa' tkun diskussa b'serjetà il-possibilità ta' link permanenti bejn iż-żewġ gżejjer.